Alfred Sant qal lill-Parlament Ewropew li l-popli Ewropej jridu Ewropa tan nazzjonijiet u ma jridux soluzzjoni federali. Żied li l-isfida hi kif se nirrispettaw dak li jridu l-popli waqt li nissodisfaw it-tiġijiet taqda monetarja effettiva bejn nazzjonijiet demokratiċi. Alfred Sant qal li minkejja li ħafna jippreferu t-titjib fil-governanza ekonomika li diġà issostni l-istrutturi ta' tmexxija, fl-aħħar snin ir-riċessjoni fiż-żona euro juriet in-nuqqasijiet fl-istrutturi eżistenti. Għalhekk flimkien mal-arranġamenti ġodda li ddaħlu biex isostnu l-kompetittività taż-żona euro fil-qafas tal-globalizzazzjoni, jeħtieġ li jkun introdott mekkaniżmu fiskali ċentrali li jitrasferixxi riżorsi miċ-ċentru lejn il-periferija. Sant fakkar li twaqqif taqda monetarja fin-nuqqas taqda ekonomika ġabret fiha diverġenzi ekonomiċi kbar bejn l-istati membri tagħha u li kellhom ikunu interventi mill-Bank Ċentrali Ewropew li jmorru lil hemm il-qafas legali u jsalvaw lill-Unjoni Monetarja mill-paraliżi.